Darba waħda, meta kienet ix-xita ma stajtx noħroġ nilab fil-bġnien, ma kontx naf kif se naqbad ngħaddi l-ħin. Għalhekk, qabad biċċa karta bayda u ftit labsijiet tal-kulur. Pinġejt 4 naħliet fi ġnien sabiħ li għandna wara d-dar. Bil-ħajt tas-sejjieħ, is-siġar kbar u folti mimli fjuri koloriti u dawn il-ħbib ġodda. Erika, Iris, Martina u Emma l-om ktaru l-fuq mill-karta u sibni mdawra bil-fjuri u s-siġar li pinġejt fi ġnien in-naħliet. Sebaħ jum ieħor u x-xemx telgħet tiddi fis-sema. Il-fjuri fil-ġnien in-naħliet kollha koloriti. L-4 naħliet beżlin, Erika, Iris, Martina u Emma, lesti biex jibdew il-ħidma tagħhom. Ix-ġurnata sabiħa ħarġet? Din hija Erika. Naħla bil-għaqal. Erika tħobb tpinġi u toħloq l-affarijiet. Meta jkun hemm problema, araħħa tintefa' taħseb kif se ssolvija. Aħjar minn flok naħdmu noqogħdu nilagħbu, ara l-fjuri x'inhuma sbieħ, kollha kuluri. U din hija Iris, ma' kakka u moħħa jilqilha. Kulħadd jiggusta, anke jekk daqsxejn fuq tagħha. U naqra ta' praspura, tara kif titħlilha u xriħat fuq iħallu. Kemm ħelwa imma, dejjem tieħu ħsieb il-kulħadd. U għasfin ma jirbħilha ħadd. Tassew, dan ġnien in-naħliet sabiħ wisq. U l-aktar li joġobni huwa fir-rebbija meta jkun mimli fjuri koloriti. Din il-beritta lil Martina tiġiha kbira wisq. Imma Martina tgħidx kemm tħobba. Għax il-ħolma ta' Martina hi li għad tikber tkun kantanta tal-hip hop. U kif jgħidulek in-naħliet l-oħrajn, diġà bdiet tipprattika u teħdilhom rashom. Mhux aħjar minflok noqogħdu nparlaw nibdew naħdmu? Dawn il-fjuri kollha min jaf kemm fihom pollen biex nagħmlu l-għasel. Kemm inħobbu l-għasel jien, għandu nħlowwa tal-ħelu. Imma aktar bnin. Intom tafu li l-pollen bil-Malti nsejħulu labra tad-dakra? Labra tad-dakra? U għaliex insejħulu hekk? Labra għax bħal donnu trabfin. U d-dakra għax meta dik labra niġbruha minn fuq il-fjuri biex neħduha fix-xeda u minna nagħmlu l-għasel, nwaqqgħu minna fuq fjuri oħrajn u ndakruhom. U bid-dakra ikonna fjuri ġodda u aktar abra x'niġbru. U laqgħet insemmu rabra tad-dakra. Mhux aħjar naħsbu ftit dwar kif se nagħmlu biex niġbru dan kollu? Mhux niġbruh bil-mod il-mod, xi trid tagħmel aktar? Jien nippreferi noqgħod intir minn fjura l-oħra, inxomm dil-fwiħa kollha. Dawn il-kuluri jpaxxu l-għajnejn. Fjuri ħomor, sofor, bojod, roza, blu. L-ewwel nlestu li għandna nlestu. Mbagħad ikollna ħin noqogħdu ngawdu l-ġnien. Sew qiegħda tgħid Emma, u aktar ma ndumu biex nibdew, aktar indumu biex nlestu. U anqas ikollna ħin biex nilagħbu u nirrilassaw. Mela ejja nibdew, ħalli ma ndumux ma nlestu. Nibdew, imma x-xogħol irid isir sew. Ejja nmorru nġibu l-bramel. Iris, m'intix tinduna li qiegħda twaqqa' ħafna abra biex tħaffef? Jekk naħlu, ma nkunux qegħdin nagħmlu xogħolna tajjeb. U int, Martina, hemm x'inti tagħmel? Qed tinġor kemm niflaħ bramel ħalli nlestu qabel. Hekk aktar se tajja malajr u tista' wkoll tweġġa'. Ejja nippruvaw nagħmlu xogħolna sew. Martina, kif inti? Weġġajt? Tuġani rasi bid-daqqa li qlajt. U l-ġwina, min jaf kif affiċtom? Ma jidhirx li għamilt ħsara, imma darbohra qgħod attenta. Ednilek aħna biex ma terfax aktar mill-li tiflaħ. Għax tweġġint u għara.
Anke labra tad-dakra kollha li kont qiegħda ġġorr issa ntilfet, imxerda ma' kull imkien. Għandkom raġun. Skużawni, għamilta rasi u għal daqxejn ma weġġajt sew. Skużawni, ħbieb. Tinkwita xejn, l-importanti li ma weġġajtx. U l-ġbienaħ għadhom sħaħ. Ejjew inkomplu għax qed jibda jsir il-ħin. Inkomplu. Kemm hawn naqbra tad-dakra x'inġorru, verament il-ġnien sabiħ kollu fjuri. Imma aktar m'hawn fjuri, aktar hawn x'inġorru. So kemm inlestu niġbru din l-labra tad-dakra kollha. Se nispiċċaw bla nifs. Lanqas se jibqgħu saħħa biex nilabu. Irridu nsibu mod kif inbatu anqas. Il-mod li bih qed niġbru labra tad-dakra mhuwiex tajjeb kull wieħed u waħda minna. Kull darba qed ikollu jmur sax-xhieda bil-bar mill-mimli u jerġa' lura biex jiġbor. Hekk mhux biss qed ngħejjew niġbru, imma qed inkomplu nżidu lejja, ġejjin u sejrin mix-xhieda. Għandek raġun, Emma. Irridu nsibu mod kif niġru anqas biex bekk ikollna aktar saħħa. Naf x'għandna nagħmlu. Ejdilna, ejdilna. Iva ejdilna, għax jien qed juġani dari. Ara, ħanajdilkom. L-aħjar mod huwa li xi ħadd minna jiġbor labra tad-dakra minn fuq fjura. U l-bar mill-mimli jaddih li xi ħadd ieħor, li jaddih li xi ħadd ieħor, li jaddih lil ieħor biex iwasslu sax-xhieda. Qiegħda tgħid li noħolqu katina? Ekku, imbagħad wara ftit inbidlu. Xi ħadd ieħor jieħu postu jiġbor u l-oħrajn jgħaddu l-bar mill-mimli lil xulxin sakemm nassu sax-xhieda. U hekk kulħadd ikun ġabar ftit u kulħadd jgħin imwasslu labra tad-dakra sax-xhieda tagħna mingħajr ma nkunu batejna żejjed. Kemm idea tajba din? Din idea tajba ħafna. U hekk ma noqogħdux intiru ġejjin u sejrin. U kulħadd ikun ġabar ftit labra tad-dakra u kulħadd ikun ġar. Imbagħtu anqas u nlestu aktar malajr. U hekk minflok kulħadd jaħdem għal rasu naħdmu bħala tim wieħed. U meta naħdmu flimkien, ix-xogħol isir aktar malajr. Aħjar u mbagħtu anqas. Mela ejja nibdew. Fl-aħħar lesti. U baqgħna l-ħin biex intiru mal-ġnien u nilabu. U ma batejniex wisq. Żgur li ma batejniex daqskemm konna nbagħtu li kieku kulħadd ħadem għal rasu. Tajjeb ukoll mela, għax tallimna xi ħaġa ġdida llum. Ekku, meta naħdmu flimkien aħjar milli kulħadd jaħdem għal rasu. U hekk igawdi kulħadd. Issa ejja mmorru nilabu. Jien se nsib fjura sabiħa u nintafa' nixxemmex fuq il-petali tagħha. U jien se naqbad ktieb u noqgħod naqra. Bħalissa qed naqra ktieb tgħid kemm hu sabiħ. Isma' Martina, int se tagħmel? Mhux nilab jew. U int? Jien ukoll. Tridx nilabu kutrum bajsi. Kutrum bajsi. Jien nieħu gost nagħmel il-kutrum bajsi. Xannaw, tan naħliet keknin medin jamlu l-kutrum bajsi. Et jihdu gost jilabu, mele jew nilabu. X'inqala? X'ġralek? Kif sirt ħamra? Il-bal ta' Zunzan qed jattakkana. Iris! X'ġrali Iris? X'ġrala? Il-bal ta' Zunzan qed itir warajha. Ma jridx iħalliha bi kwieta.
ħaffif Martina, ħaffif! Ejja, saħba hawnhekk magħna. Hemm bżonn nagħmlu xi ħaġa biex inkeċċu ħlem. Nibħgħu nistennew l-aħjar. Fl-aħħar jiddejjaq, jitlaq lem. Martina, hu nifs, nistgħu nagħmlu kif qed tajt Iris. Mhux se jqpen barra jistenna sa ma jidra? Ejjew, qed nistennikom jiena barra. Mhux ħaweġġakom ta'. U jekk jirnexxielu jsibna, wara kollox aħna moħbin wara werqa. Bħalma dħalna aħna hawn, jista' jidħolu. Ma, taħseb li jsibna hawnhekk. Ejjew. Ejjew. Għandna bżonn pjan. Irridu nagħtuh lezzjoni li ma jinsijiex. Għandkom raġun, jekk ma nista' nagħtuh lezzjoni, mhux se jħallina bi kwietna. Jekk ma jsibniex illum, jerġa' jiġi għada. Sew qegħdin tajdu, imma x'namlu? Ġieni ħsieb tajjeb. Imma biex tirnexxielna din il-biċċa irridu noqogħdu attenti u kulħadd jagħmel eżatt kif se ngħidilkom jien. Martina, nispera li jirġa' b'xi ħaġa li mhijiex avventuruża wis. U avventuruża? Xi ftit hijux. Imma mhux nara mod ieħor. Għajdilna x'għandek f'moħħok, Martina. Ara Iris, tinkwetax. Inti se jkollok lanqas parti avventuruża f'din il-biċċa. Mela, isimgħuni ftit. Mela jien se noħroġ l-ewwel waħda. Se noħroġ u niġbed l-attenzjoni tal-bal ta' Zunzan. Il-bal se jiġi warajja. Imma Erika se toħroġ mill-moħba u tiġbed lil-bal Lea. Kif il-bal imur għal-Erika, se toħroġ Emma u ddawru Lea. Sa dan it-tant Iris, inti se ttir sa xxeda u ġib barmi l-asel. Kemm ittir sa xxeda? Kif il-bal ikun aljenat itir wanajna, timla barmi l-asel u terġa' ttir lura hekk. Sa dan it-tant, aħna tlieta se nkomplu naljenaw lil-bal. Imbagħad x'se nagħmlu mbagħad? Kif Iris iġġib l-asel, inti u Emma ibqgħu duru madwar il-bal. Jien intir il-fuq sakemm niġi eżatt fuqu u mbagħad naħslu bl-asel. Brava Martina! L-asel huwa ħal-ġwienaħ tal-bal taż-Zunzan u jaqa'. Ma jkunx jista' jtir. X'taħsbu? Jorġobkom il-pjan? Brava tassew! U inti Iris, nistgħu nserħu fuqek? Iva, ħallu fidi. Mela tlaqna! X'għamiltuli? X'għamiltuli? Ejjew neħħuli dal-lasil minn fuqi. Ma neħħulek xejn, issa neħħi int jekk taf kif. Missek ħallejtna bi kwietna. Aħna lilek ma minnilek xejn. Ek, forsi fl-aħħar titgħallem u tħallina fil-kwiet. Ma nerġax, inwedkom. Ma nerġax niġilaw. Neħħuli dal-lasil minn fuqi. In-naħlet bib tagħna kienu jafu li kif jidħol il-lejl u taqa' nida, l-asel jixxarab u jinħall. Għalhekk, taru l-fuq u l-bal ta' Zunzan ħaldewhem ħallieħu lezzjoni li kien ħaqqu. Taqaru lura lejn darhom fix-xeda għax kien sar ħin l-ikel u l-ġuħ qabadhom sew. U hekk għaddiet ġurnata oħra fi ġnien in-naħliet. U l-bib tagħna Erika, Iris, Martina u Emma, naħliet beżlin, talmu affarijiet ġodda fil-kumpanija ta' xulxin.